L-unika partit fil-gvern li wieħed bini ġdid ta' akkomodazzjoni soċjali u ma żammx kelmtu kien il-Partit Nazzjonalista. Innota dan il-Partit Laburista fi stqarrija fejn tqal li taħt Gvern Laburista għaddejjin 20 proġett ta' akkomodazzjoni soċjali li jfissru aktar minn 1000 appartament ta' akkomodazzjoni soċjali. Dawn il-proġetti qegħdin isiru fil-lokalitajiet ta' Bormla ħal-Kirkop, Imsida, il-Qrendi, Siġġiewi, Ħalluqa, Witilajn, Melliħa, Raħal Ġdid, Ħażabbar u Ħażebbuġ. Intqalli għaliex Gvern Laburista iżhom kelmtu diġà tlestow mijiet ta' appartamenti ta' akkomodazzjoni soċjali b'investiment ta' aktar minn 9 miljun euro. Dawn il-binijiet qegħdin jintlestow b'xogħol tal-ogħla kwalità. Il-Partit Laburista innota li taħt Gvern Nazzjonalista l-Awtorità tad-Djar kellha pakkett finanzjarju ta' 2 miljun euro u 7 skemi. Illum l-Awtorità tad-Djar għandha budget ta' 40 miljun euro u 15-il skema u budget ieħor ta' 150 miljun euro għal bini ta' akkomodazzjoni soċjali u l-Gvern ma waqafx hawn. Fl-aħħar snin kellu jkun Gvern Laburista li jerġa' jibda jiġġenera u jwettaq xogħlijiet ta' manutenzjoni f'binjiet ta' akkomodazzjoni soċjali li Gvern Nazzjonalista kien abbanduna għal 20 ta' snin. Fl-aħħar sena u nofs biss, l-Awtorità tad-Djar investit aktar minn 6 miljun euro biex setet tagħmel xogħlijiet ta' manutenzjoni u ta' riġenerazzjoni f'binjiet ta' akkomodazzjoni soċjali. Il-Gvern għamel riformi kbar ukoll fis-settur tal-kera. Dawn huma l-kol bidliet li għal-Gvern Nazzjonalista qatt ma kienu priorità u ma bidliet li l-Partit Laburista wieħed u qed iwettaq, temm jgħid il-Partit Laburista.